Il-kanzunetta El Pinna interpretata minn Sara Bonnici rebħet il-konkors Kanzunetta Indipendenza 2018 li l-finali tiegħu saret fuq il-palk prinċipali fuq il-Fosos tal-Furjana. Il-kanzunetta rebbieħ għandha kliem ta' Emil Kalleja Bejlis u mużika ta' Sara Bonnici u Mark Lorenz Zammit. Il-pinna ma siktulix le bil-belli ma tbessawniex xogħli nagħmel b'onestà ħanisponi l-verità. Ftit tal-ħin wara li ħareġ dan ir-riżultat, Net News tkellem ma' Sara dwar kif qed tħossha issa li r-rebbieħa ta' wieħed mill-aktar konkorsi tal-mużika u l-kant popolari u segwiti f'pajjiżna. Ninsab ferħana ħafna, kien ġa onur kbira li għalli nexxili nasal sal-finali, però ovvjament meta terbaħ it-titlu tar-rebbieħa ta' dan il-festival hija xaġa sabiħa ħafna, dak li huwa titlu prestiġjuż ħafna. U ma nistax nemmen ġifieri, allura vera ferħana. Staqsejnija wkoll xi pjanijiet għandha l-futur. Bħalissa ovvjament nibqa' naħdem fuq il-kanċer għaliex nemmen li importanti li tibqa' titgħallem. Tiela wkoll selezzjona l-università, jiġifieri għandi l-iskola wkoll, però ovvjament nibqa' inkanta u nitgħallem aktar dwar il-mużika, il-kant. Bħalissa l-Malta Song mhux ser isir hawn Malta, mela li tsir X Factor li ovvjament min jerbaħ X Factor ser imur l-Eurovision. Bħalissa ma nista' ngħid xejn fuq hekk dwar festival oħrajn hawn Malta bħalissa m'għandix il-ħsieb as-such. Fit-tieni post ikklassifikat Victoria Xiberras bil-kanzunetta Silhouette bi kliem ta' Emil Kalleja Bejlis u mużika ta' Kaja. Fit-tieni post kompożitur Kaja, awtur Emil Kalleja Bejlis, Silhouette Victoria Xiberras. Fit-tielet post spiċċa Sebastian Kalleja bil-kanzunetta Dak li taf, kliem ta' Giovanna Tart u mużika ta' Dominic Cini. Fit-tielet post kompożitur Dominic Cini, awtur Giovanna Tart, Dak li taf Sebastian Kalleja. Proset il-Sebastian. Il-premju tat-talent ġdid intrebaħ minn Marija Spiteri bil-kanzunetta Manan bi kliem ta' Emil Kalleja Bejlis u mużika ta' Mark Xikluna u l-premju tat-televoting intrebaħ minn Martina Fenek bil-kanzunetta Qalbi li kellha kliem ta' Emil Kalleja Bejlis u mużika ta' Mark Spiteri Lucas.